Mitlub jirreaġixxi għall-aħbar li deret fuq il-faċċata tal-ġurnal L-Orizzont, il-Ministru Jason Azzopardi konferma li d-Dipartiment tal-Artijiet baqalu 120 miljun euro xjati lis-sidien tal-artijiet illi ġew espropjati. M'għandniex dejn ta' 9 biljun kif qed jiġi allegat fi ħlas ta' ritrati ta' artijiet. Nikkalkula mill-aħħar informazzjoni li ngħatat fil-Parlament mill-memorja hawnhekk bejn ieħor 110 miljun euro li jtbaqalhom xi tħallsu l-book value tal-artijiet li jtbaqalhom xi tħallsu. Il-ġurnal L-Orizzont irrapporta li d-Dipartiment tal-Artijiet spiċċawlu l-fondi għal kumpensi fuq l-artijiet espropjati. Jason Azzopardi konferma li dan iżda skont huwa ġara għaliex id-Dipartiment kien aktar effiċjenti mis-soltu. Di verità. Verità hija li d-Dipartiment tal-Artijiet din is-sena kien iktar effiċjenti mis-sena ta' qabel u s-sena ta' qabel kien iktar effiċjenti mis-sena ta' qabel u l-budget li kellna allokat għal din is-sena bażikament eżawrejnieh sa ftit ta' xhur ilu. Fil-każ li kienet jinstema' qoddim il-Maġistrat Giovanni Grixti, il-Kummissarju tal-Artijiet, qal li ma jistax iħallas għalissa għaliex il-budget ta' din is-sena ġie eżawrit u għalhekk irid jistenna l-budget tas-sena d-dieħla. Skont Jason Azzopardi dan ġara għaliex il-budget li kien hemm fil-kexxun ħareġ kollu. Il-budget li kellna fil-kexxun tagħna din is-sena aħna ħriġnihom. Il-każ li rrapport tal-ġurnal L-Orizzont imur lura 3 Ottubru li għadda. Dakinhar il-qorti ordnat lid-Dipartiment tal-Artijiet biex iħallas 5,000 euro lil proprjetarji ta' biċċ-art illi kienet esproprijata minħabba xogħol ta' triq.